Juventus Club vera Morbid Kirkara fil-Real wieħed Juventus wieħed. Għanna manna li Rodri hawnhekk, Rodri ħanibdilek mistoqsija sempliċi. Taħseb li dro meritat illum jew dro misluq minn ħadd Juve? Le, fimni, naħseb meta tmur tilab ġo Spanja li huwa dejjem stadium diffiċli tmur fejn tmur tilab għas-sistema tal-opli tagħmel magħhom. Naħseb li Juve llum kienu tattikament disciplinati, ġilko kmieni, xi kultant defenda ta' xejn. Iż-żejjed kmien iż-żejjed, imma huwa Champions League ukoll, li huwa livell għoli, ġifieri huwa differenti mill-kampjonat Taljan. Naqbel miegħek ġifieri li qed tgħid li konna tattikament tajjeb u żball vera żball banali qatt ma missu sar ġifieri li qlajna l-gol. Però mbagħad ma taħsibx li meta noħorġu għall-OPEC, speċjalment fil-Champions League meta tgħid hekk inti qed nirriskjaw iż-żejjed ukoll. Ifimni, tara l-lum is-sitwazzjoni ta' del-logħba tal-Juve kif kienet ukoll. X'il-Juve kellhom players li huma key għal din il-partita li kienu neqsin ukoll, ġifieri. Meta jkollok players bħal Bonucci, tiżix lab Alexandro fiċ-ċentru tad-diviża. Ġifieri ċerti riski forsi llum ma setgħux joħduhom, ġifieri ma naħsibx li llum hija l-partita fejn tiġġudika li forsi bniedem ħax riski jew le. Naraw 15 oħra l-partita f'Turin. Kien hemm xi players forsi li tgħid li orajt m'intix fit-tim u l-ebda wieħed minnhom u qed jiġri jara x'qed jiġi wara kwinti, ma kien hemm xi player li tgħid missu beda llejla. Forsi kemm qed xi dik id-differenza forsi fil-midfield xi ħadd. Ifhimni, l-akkwist il-ġdid nemmen li llum seta' daħal ħajra qabel. Zakarija nemmen li seta' jtina dik il-push fiżika li hija importanti fil-livell ta' Champions League. Seta' fl-opinjoni tiegħi tibdila saret iktar kmieni. Però jista' jkun ukoll kien hemm rumors li ma kienx physically 100% fit. Laqas l-aħħar logħba. Ġifieri dika bniedem irid ikun ġewwa fil-borma biex ikun jaf x'inhi. Però ovvjament hemm ċerti affarijiet li bħala supporter Juventin fil-midfield speċjalment nemmen li biex qatt irridu naslu ċertu livell fejn konna 3-4 years ago irrid daqsxejn upgrade. Bejna Locatelli, Zakarija, però rridu 1-2 players oħra fil-livell ta' Juventus top. Naqbel miegħek hemmhekk l-aħħar mistoqsija, x'taħseb li x'tibda logħba taħseb li ħanaraw sa ġew Turin meta Juventus tkunu home? Ifhimni Allegri huwa dejjem coach li dejjem jaħseb li ma jaqrax il-gow, ġifieri mhux qed nippretendi li ħanaraw il-Juve full out attack. Ġifieri żgur li huwa coach li jaħseb fuq logħba ta' 90 minuta, ġifieri u li mhux jien nemmen li ħanaraw l-ewwel ħafna shake out u mbagħad skont kif ikun ir-riżultat fit-tieni ħaf isir iktar movement. Movement ovvjament jekk ma jsirx xi gow fl-ewwel ħaf bħalhom. Sewa. Grazzi ħafna tal-li tajt il-kummenti tiegħek, aħna narawkom fid-darba li jmiss. Grazzi.